Waħda mill-isbaħ affarijiet tal-ikel, xef, hija li taqqat in-nies iġibhom flimkien dak li jkun jgħid kelma, jaqsam x'inhu għaddej f'ħajtu. U dak li ħanamlu illum flimkien mal-Malta Food Agency, ħadd bikini ġifieri. Jien ġaktejt biex qaxxarkom. Nkunu grupp ta' ħbieb, ix-xef qed isajrilna ħafna dishes li huma magħmulin mill-majjal, se nkunu qed nitkellmu fuq il-majjal. Però ħanħallik taħdem għax mhijiex toġobni l-biċċa. Għandek raġun. Jiena il-jom li nikbi, ġifieri qatt ma rnexxi li ma nikbix mal-basal. Qed nikbix. Mhux għax bal-basal ġa, għax tkun Fuljana. Aktar kmini dal-għodu, ix-xef kien il-farmers market jixtri il-majjal u l-ħaxix frisk bnin u lokali għall-ikla tal-lum. Kif għali? Grazie. Thank you. Aħna bil-lest sejn nsajru. Tlaqna. Mela ħanibdew bil-xikel tal-majjal. Dew imma ħansajru lilu u da xanna l-forn, ħallejna slow cook, ġifieri mingħajr il-fan, u ħantuh kważi ma' 3 sigħat biex joqgħod isir bil-kwiet. Nużaw daqsxejn rosemary, ir-randa li aħna dejjem isna ndaħluha ma' ħafna mill-kċina Maltija. Nużaw l-imbit lokali. Jiena nħobb inti naqra staranis mal-imbit. Naqa' merqtux, hekk ikolkom daqsxejn merqtux. Imur ukoll ħanuża il-qoxra tal-lumija nixfa. Mela, din hija il-baking sheet, il-karta li tiflaħ asħana. Wara il-baking sheet ħanużaw il-foil. Issa, l-1,000,000 foil dejjem ngħidha, in-naħa li tleq ħatmur mal-ikel. Bħalissa jien qed indur mal-għadam taż-żaq biex niftehmu. Taħt iċ-chopping board dejjem daħlu sarvetta, ħalli ċ-chopping board ma timxilekx, ħanbelfel il-qoxra u ħanaqtaħħa stripes. Naqra żejt. Nanta ħwawar għandu ħwawar imħaltin l-estijal mal-majjal ta' Malta. Dan huwa qoxra tal-larinġ nixfa. U ħobb intija naqra wkoll larinġa li huwa dried. Darba bil-baking sheet. Tajta kbira. Ħanidħol taħta. Ħanuża nerġa' il-foil. Mela, qed innatfu il-fwiet tal-majjal, taqbad il-fwiet u taqtaw għal chunks, mhux żgħar ħafna, ħantih naqra nbit, hawnhekk għandi t-tewma u naqra basla, irqiqa, ħanuża biċċa mill-brunġiela, ħanamela cubes, ħanaqli kif taraw li qed nagħmel issa qed irressa daqsxejn fil-ġnub. Il-brunġiela ħalli nibda nitfa' il-fwiet tal-majjal ħantih
il-Winchester sauce. Mela, tadam iċ-ċat li bħalissa jgħat fl-aqwa tiegħu li għandu għat-salsa, l-Ingliż u l-Amerikan jgħidulu beef tomato. Beef tomato għax huwa kollu laħam. Kollu laħam tat-tadam. Tadam huwa importanti ħafna, waħda mill-vitamini importanti għal-bniedem. Fajna t-tadam, fajt ir-rant, ħanuża s-satar. Kif rajt tfaj daqxej faqqieħ niexef, il-faqqieħ niexef xtrajtu mill-Farmers Market ta' Taqali, xtrajt lilu xi 3 tipi imħaltin ta' faqqieħ u xtrajt naqra oyster mushrooms. U ħanitfa' l-imbit fil-qiegħ tat-taġel. Ma jaħandewqek, Justin. Sanna tajjeb, xef, jellu. Issa għandna il-fwit, Ċifuħ. bit-salsa u l-faqqieħ. Għedin, Tajjeb ħafna. waħda mill-affarijiet nieħu biex innurik, jekk ma jimpurtax, hija ara kif isir, tara, mingħajr ma jiġi mrammel xejn, tara, u jinqata puli-puli. Dan huwa il-platt ta' nhar ta' Sibt. Leħ fil-ommi kienet tagħmel dit taħlita, tagħmel il-mashed potato u niklu bih. Illum użajtu bħala starter peress li qegħdin nirrappreżentaw il-kooperattiva tal-Majjal Malta. U daw ir-riċetta x'inti xef, ovvjament, u rinomat. Imma faċli biex tagħmelhom Faċli ħafna. ta' narawx fadal iktar mela x'issa qabbadni l-ġuħ sewwa bieħda. Ejwa, issa għandna x-xikel qiegħed isir, hemm iż-żaq tal-Majjal qiegħda ssir ukoll u hemm il-kustilli tal-orq li huma għaddejjin ukoll. Tajb, ma dan nista' nieħdu jenu, ħanna naqru ftit, Tista' tieklu. Thank you, na. Hekk aħna għandu la portion li tista' taħdem u mbagħad tista' tagħmel il-garnish magħha fil-platt ta' dak il-mistednin. Dejjem ngħidulkom li il-Majjal huwa wieħed mill-itjeb laħam li jeżisti. Mela fuq għandi il-crackling li għedbiħħa il-kooperattiva tal-Majjal ukoll, kemm titfaħħa daqsxejn il-forn u taħta għamilt il-pata tal-forn. Illum il-protagonista li klabejn dawk bejn il-ħbib huwa il-Majjal ta' Malta. Interessanti illi l-iktar laħam li jittiekel fid-dinja u l-iktar laħam li jittiekel f'Malta huwa il-Majjal. Ġifieri suppost marru tajjeb. Why? Għabel li Majjal jimxi ħafna veru. L-istoria tgħidilna li fil-irħula kulħadd kien ikollu l-Majjal tal-familja. L-imbagħad kien inqatel għall-festa jew f'okkażjonijiet speċjali, id-dafrana. U l-antiki kienu jrabu ġoddar. kienu jrabbu l-Majjal ġoddar, jitmaw mill-fdalijiet li jibqalhom u kien jikber magħhom. U mbagħad jinqatel darba fis-sena u jekk jibqa' jaqsmu u kienu jużaw minn kollox. Fil-fatt anke hawnhekk hekk għal din il-qed nara l-crackling bil-Malti l-qimeġ illi hija qed turi kif sal-inqas parti mill-Majjal mill-ġilda kienu jagħmlu d-dem, mid-dem jagħmlu l-mazzit, mill-ġilda jagħmlu l-qimeġ, mill-fwiet kif din naraw, kull parti minnu kien jittiekel. F'okkażjoni speċjali jieħdu il-forn ta' gaħal, jisajru hemmhekk u mbagħad jaqsmuh mal-mistednin ħafna drabi tkun il-festa, tkun xi okkażjoni bħal tiċi u praċejjin nafsu. Xi attività tal-familja, attività speċjali li għadhom kienu jaqsmuh ma' dawk li huma qrib tal-familja. Jiena ħalli Mal-barranin,
Kif jinżel forsi ma nafx hekk anki inti ġas kontux barra ġejli preżentajtu jew ikun hemm xi presentation illi toffru il-majjal. X'inhi r-reazzjoni tal-barranin fuq il-majjal tagħna? Lejn toħġbu huwa prodott ta' kwalità ħafna. Ġifieri morna anki kemm darba fiera dan Malta u dowwaqna il-majjal Malta. U l-fatt li l-majjal ta' Malta għandu ċertu kwalità isir superjuri minn ħaddieħor. In-nies it-toma tiegħu toġobhom wisq. Għandu toma partikolari. Fis-sens, anke meta nitkellmu mal-barranin, għax barranin wek il-majjal ta' Malta huwa ħajja iżjed ħelu. U naħseb il-klima u l-ambjent tagħna jikkontribwixxu biex noħorġu din il-kwalità partikolari. Illi mbagħad titraduċi fil-platti partikolari li malkemm nagħmlu l-istess affarijiet forsi riċetti simili għal dak li jsiru barra minn Malta, it-toma ħad tkun differenti anke meta mmorru hemmhekk. Morna ta' urmina, ġifieri il-majjar wieħed mill-iżjed affarijiet li ħin kollu ġejjin għalihom. U nipproduċu iżjed u iżjed u iżjed għax id-domanda tkun qawwija ħafna l-istess Berlin. Meta morna Berlin kellna xi tasters bil-majjar u prodotti u derivati tal-majjar. Iġveri s-suċċess li kien hemm qed ma mmaġinajniex aħna Tajb, qed isemmu it-toma li tal-fuq il-majjal tagħmel differenza wkoll. Mhux hekk? U nbidlet għax qabel kien hawn l-idea illi l-majjal jikol il-fdalijiet, jikol l-imbarazz. X'titimgħuha mhux toqgħodu attenti mara għad-dieta tal-majjal. Il-majjal jibda meta jkun żgħir jkollu ġwis taż-żgħar ngħidu aħna jkollu l-ħalib u dawn l-affarijiet x'jgħu minn mommu. Mbagħad inti dejjem tibdel id-dieta tal-ġwies. Eżempju, kollu ġwies sakemm ikun fihom 20 kilos. Mbagħad xejn jaqbżu l-40 hemm ġwies ieħor. Jien ġwies differenti. Imma l-ġwies differi kien ma jiklu nies. U hemm xjenza biex jaraw li hemm ċertu nutrienti ovvjament li ħoġbintom ma jaqblilkomx. Ovvjament li l-majjal jkoll imbarazz għax tagħmel differenza fit-toma, allura biex nserħu ras in-nies, kemm huwa serju li kelli tagħtu lill-annimali. Dak ilu għatus jien li ġevi Malta ma bħatlu li għamil dawn l-affarijiet tkun ħaġġu si għalek. Sarġu. U li xieċċaw għalli għallu sobbu. U għakun jixxim il-fabrik. Sak ma għal ħaġġu jis. Ma jena nkapu ċessu li għallu li bħalma jgħal ta' Malta mawx u ma sassi għallu li. U l-problema li jem huwa il-prezz. Biex, tabbija. Issa biex tifranka dawk is-sens bejn il-majjar ta' Malta u l-majjar ta' barra. Qed tifu majjar fris. Huwa irħas imma. Għax jiena ġieli kont supermarket u l-majjal ta' Malta u ta' barra huwa l-istess prezz. Imma min ibijom. Min ibijah. Il-differenza mhux min jixxi huma jbijah l-istess prezz ta' Malta. Imma min jaħsmu bil-majjar ħajaq l-iktar meta jixxi ta' barra għax jixxi irħasek. Imma ġifieri n-nies mhumiex jixtru iktar ta' majjal ta' barra għax irħas. Għax mhuwiex irħas. Il-proċessur jixtri ta' Malta, ċoj jixtri ta' barra għax irħas, jew il-butcher shop. Biex jibqalu iktar. Biex jagħmel Jekk per eżempju ta' Malta eżempju jibqalu 20 cents fil-kilo, jekk ta' barra jixxi. Irħas ħajbqalu differenza. Akku. Hija l-istess bijaw. Irridu nkunu iktar eżiġenti bħala konsumaturi illi insaqsu għal-majjal ta' Malta. Dejjem qed niġu għamlet il-konsumatur biex jekk mhux ipostu ma' stik ta' Malta, tistaqsi għalih. U rajnija taħdem ġbiex fl-aħħar 6 snin. Rajna diversi prodotti lokali qed jitilgħu propju għax in-nies imorru jistaqsu għalih. Ix-xikel ta' majjar. Il-lamedina ġeneralment in-nies jagħmlu dejjem soppa xejn. U inti llum urejtna mod kif titfgħu fil-forn u tinsieħ. Għarrax minn tiegħu dak. Ma ninsewx dejjem l-ġekki li tippromotja il-lokal dejjem. Il-futur aħna li għajdu ħsibu u l-konsumatur.
U għalhekk iridu nifgħu nħeġġu lill-konsumatur biex jażel prodott lokali biex ovvjament kemm min qed irabbi l-annimali, min qed jagħmel ċertu proċessi, nagħmlu l-kuraġġ ħajbqa' investi biex ikompli jkabbar. Għax jekk mhux ħanżidu d-domanda, mhux ħajkollu impjeg akbar. Anzi, hemm riskju li jkollu ċekke. Allura għandna bżonn nażlu prodott lokali. One għax huwa prodott ta' kwalità. U tu biex aħna nkomplu s-sossu l-industria tal-ikel tal-ikel. Imma meta jispiċċaw jew jieqfu naħseb Mar, inti ħatirtira xi darba nispera li ma tirtirax. X'se jiġri meta ir-raħala stabbiliti li l-hom għaddejjin jieqfu tfal tagħhom ma jkollhomx interess li jkomplu jekk m'għandekx nies ġodda, dawn il-produtturi kif jirtiraw, x'se jiġri? X'se jiġri Mar? Sa jiġri problema kbira. Per eżempju, jiena għamilt sirti kollha, jiena ġabdejt il-naqqas, għax jiena nistat nibqa' nbagħta dak kellu, jiena tibda fil-ħodew imur kooperativa kull jum, u nagħmel sadisa ta' bellejn il-farm jiena, din mhix ħajja, ma sejjer hekk. Jiena tirlej biċċa mill-farm tiegħi, sib persuna li għandu kien irabbi l-majjali u jrid bil-forsi jagħmel bil-majjali, krejtlu biċċa mill-farm, ġab liċenzja ġdida, u dan għadu żgħir l-unika persuna li għaw Tiflaħ. u rrid ħajarmu. Tajjeb, jiġifieri dika inkoraġġanti, jiġifieri sibt. Imma sibt il-xahar. Ma bħali jiena għamilta dik, ħafna l-lum ir-raħala kollha kbar, l-lum ir-raħala kollha qed 70 ftit u żgħar, il-raħala biċċa kbira kollha qed 70 sena ta'. U msieken jibqgħu minn bil-biċċaj ta' jibqgħu jgħamlu li jifilħu. Biex nkunu korretti dinja sfida li mhux qegħdin nifaċċjaw Malta biss, qed tiġi faċċjata madwar id-dinja kollha. U b'mod speċjali fl-Ewropa. Fil-fatt l-Ewropa qed tipprova tagħmel daħħal miżuri apposta biex tinkoraġġixxi l-farmers. Biss ix-xogħol ta' raħħal u ta' business huwa xogħol jimiss. Mhux għax huwa biss. U jolbu jolbtu, m'hemmx ħin u għal limitat. Jiena meta rmajt jien, is-settur tal-majjal kien tajjeb ħafna, għax ma kienx jidħol majjal minn barra, għallu settur kien tajjeb. Femt jirvjeri għaskonna l-laħku mad-domanda, għana li morna l-ura bil-importazzjoni li diħella minn barra. Imma, alright, ġibri inti għaddajli li kieku tbiħu iktar ħajkun għaw iktar raħala, għax jekk iż-żar ma jridux jagħmluh, mhumiex ma jagħmluhx minħabba il-profits li huwa limitat, ma jridux jagħmluh għax hemm ċertu commitment, hemm ċertu xogħol fiżiku, hemm tbatija. U għaw xogħol li joffri iktar paga. Joffri qdieħ kbar. Ġifieri jiena ma naħsibx li hija kwistjoni ta' profit u kemm tagħmel flus, jien naħseb li iż-żgħażagħ forsi jippreferu jagħmlu inqas flus imma jibgħatu inqas. Jew ma jridux iqum fl-4 ta' filgħodu bħalma tagħmel inti, jew li qed jagħmel dan qed joħodlok ksib biex jalef u ma jistax isifer għaliex irid jalef. Bid-domanda massima li jista' jkollna Malta, kieku ma jiġix importat il-majjal, tfisser li nirdupjaw id-domanda. Il-messaġġ tagħna li l-konsumatur huwa biex hemm jista' jkun nippruvaw nsibu prodott lokali għax huwa tajjeb u fl-istess ħin nkunu qegħdin nagħtu sosten kbir lill-produtturi tagħna. Però fl-aħħar mill-aħħar tajjeb li aħna għandna biex niftaħru għax il-kwalità tal-majjal tagħna hija tajba ħafna, garanzija ġifieri qed ngħidu b'dan. U la qed ngħidu li sa Malta huwa l-aqwa l-aħjar, ġilat ħan nieħdu llum deżerta tal-Benna.